L-aġenziji tal-ivvjaġġar il-kol qed jaffrontaw impatt negattiv minħabba l-coronavirus. Net News itkellem ma' Noel Farrugia mill-Britannia Services Limited kif qalilna aktar dwar it-tħassib tagħhom. Hija xi ħaġa ngħidilha ġieħ taras, diġà it-tieni darba nesperjenza jien, għax diġà kellna niftakar żmien ilu fi żmien is-swine flu u s-SARS kien għad il-problema niftakar konna minna żmien twil waqfin. Jgħaddi wkoll. Noel Farrugia min-naħa tiegħu appella wkoll għal kalma u biex il-persuni li se jvjaġġaw iżommu l-kawtela. Ma rridux allarmażmu kbir, l-awtoritajiet qed jagħmlu xogħolhom, aħna min-naħa tagħna bħala aġenti tal-ivvjaġġar u anki l-Assoċjazzjoni tal-Ivvjaġġar qed naraw nistudjaw kif nistgħu immexxu biex il-konsumatur u aħna ħadd ma jbati. Il-coronavirus tħalli impatt finanzjarju fuq numru ta' pajjiżi fosthom il-pajjiż ġar tagħna l-Italja fejn stmat li tilfet bejn 9 u 27 biljun euro. Fl-aħħar jiem lukandi f'diversi żoni kellhom qatt kbir ta' kanċellazzjonijiet, tant li f'Ruma biss madwar 90% tal-bookings ġew imħassra. Anke fl-Istati Uniti l-impatt ekonomiku b'kawża ta' dan il-virus qiegħed jinħass kif id-Dow Jones tilef 1.19 il-punt.